festa ta' għaqda nazzjonali u ġenerożita. Hekk iddeskriva l-fundran tal-karità il-President ta' Malta George Abela. Seluf ta' Maltin u Għawdxin mhux biss ħadu sehem f'din il-fundran illi bdiet mill-Palazz ta' Sant'Anton u komplet fit-toroq tal-Ħamrun il-Furjana u hawnhekk fil-Belt Valletta. Ammont rekord ta' nies ipparteċipaw. Total ta' 14,000 persuna parteċipaw wara il-11,000 li parteċipaw is-sena li għaddiet. Din kienet ir-raba' edizzjoni tal-fundran organizzata mill-President illi issa qed isir appuntament regolari. Ħalda żmien tas-sena qabel l-Istrina tal-ħada tal-Miliet. Ir-raba edizzjoni tal-fundran rat il-partecipazzjoni ta' eluf ta' Maltin u Għawdxin illi ġejn minn kull sfera tal-ħajja, tfal, żgħażagħ, studenti, nies tax-xogħol u anzjani, dawn il-kol sa minn kmieni filgħodu irħewla biex jagħmlu l-parti tagħhom. Is-sodisfazzjon ta' dawk il ħadu sem fit-tmiem il-fundran kien wieħed evidenti. Għal dawk li rridu jieħdu sehem fil-maratona, il-fundran bdiet mill-Palazz ta' San Anton. Ċer Association jagħtu l-go ahead u anka ngħidu grazzi u hekk il-fundran titlaq u naw il-partecipanti kollha. Fil-waqt li dawk li rridu jimxu l-attività bdiet minn Santa Venera ħdej Casa Leone. Il-qofol tal-attività ntlaħaq ftit qabel nofsinhar meta f'misraħ San George il-Belt Valletta wasal il-President ta' Malta George Abela. Lina hija festa ta' fer, festa ta' għaqda, festa ta' solidarjetà. Allora li rajt in-nies jifirħu u anke dawk il-morda li qegħdin jarawna forsi mid-dar tagħhom nixtilhom il-fejqan ta' malajr. Il-folla kienet imżewqa b'ħafna kuluri, storbju u gost ieħor, l-atmosfera fit-toroq tal-Belt Valletta kienet waħda eċitanti. Kien hemm anke minn ħalpet tiegħu. Il-fundran ġiet fit-tmiema b'diskors qasir tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, inkluż diskors qasir mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li flimkien ma' Martu Michel ħadu sehem fl-attività ta' din is-sena. Ħadu sehem ukoll bosta deputati, kandidati u uffiċjali oħra tal-Partit Laburista. Il-President ta' Malta George Abela ħabbar lil bank li qed jisponsorja din l-attività ser jirdoppja somma miġbura fil-fundran. Somma li tinkludi preżentazzjoni li saret min-naħħa tal-Prim Ministru u oħra mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat f'isem il-Partit Laburista favur l-Istrina. Il-fundran kienet l-ewwel waħda minn serje ta' tliet attivitajiet kbar biex jinġabru fondi briss l-Istrina. Il-ħadd li ġej attività tal-karozzi bil-preżenza f'Malta tas-sewwieq ta' fama mondjali l-Brittani kull Hamilton qabel il-qofol tal-attivitajiet l-għada tal-Miliet bl-Istrina.